Wara ftit is-servjent tad-dar ippreżenta mistieden ieħor, is-Sur Lloyd Hastings. Meta Sur Hastings rani huwa qalli. Naħseb nafek. Iva, probabbli tafni. Jaqgħu inti dak Iva, jien dak il-miljunarju stranġier bil-1,000,000 lira b'bankanota fil-but. Tajjeb, din tassew sorpriża. Ma kontx naf li inti l-istess Henry Adams minn San Francisco. 6 xhur ilu inti kont taħdem f'uffiċini ta' Blake Hopkins ġo San Francisco. Niftakar sew, kellek salarju baxx u fil-għaxija kont entni nirranġa l-karti għal-kumpanija Gold and Curry Mining. U issa miljonarju, ċelebrità, hawn f'Londra. Ma nistax nemmen, vera eċitanti. Lanqas jien ma nista' nemmen Lloyd. 3 xhur ilu morna restorant ta' Miner. Le, kien il-Watchi Restaurant. Għandek raġun, kien iċ-ċir jew x'ismu insomma. Morna hemmhekk fis-setgħa ta' filgħodu ħadna laħam u kafè. Dak il-lejl ħdimna għal 6 sigħat fuq il-kotba tal-kumpanija Gold and Curry Mining. Niftakar Henry kon staqsejtek biex tiġi Londra miegħi, rittek tgħin bih ix-shares tal-Gold Curry Mine. Iżda int ma ċċettajtx. Da żgur li niftakar, ma rridx nitlef ix-xogħol li kelli f'San Francisco u xorta għadni naħseb li diffiċli tbieħ ix-shares ta' Kalifornja hawn ġewwa Londra. Kellek raġun Henry, kellek tassew raġun. Huwa impossibbli li tbieħ dawn ix-shares ġo Londra. Il-pjan tiegħi falla u nfaqt flusi kollha. Lanqas irid nitkellem fuqha. Imma jeħtieġ li titkellem dwarha meta jispiċċa l-festin għid li x'kien ġara. Tassew nista' għandi tassew bżonn nitkellem ma' xi ħabib. Iva, rrid nisma' l-istorja kollha, kull kelma. Grazzi Henry, inta sew ħabib. F'dan il-punt kien wasal il-ħin tal-ikel. Grazzi għas-sistema Ingliża tal-preċedenza ma kien hemm ebda ekla. Id-Duka ta' Shoreditch rid ipoġġi f'ras il-mejda. L-Ambaxxatur Amerikan ukoll rid ipoġġi f'ras il-mejda. Kien impossibbli għalihom biex jieħdu deċiżjoni, għalhekk ma saret ebda ekla. L-Ingliżi jafu b'din is-sistema tal-preċedenza, imma l-barranin ma jafu xejn dwarha. Ikollok tibqa' bil-ġuħ is-serata kollha. Minflok kilna dix sardin u frawli. Issa kien il-ħin li kulħadd jilgħab il-logħba li kien jisimha gribiċ. L-Ingliżi qatt ma jilagħbu logħba biex jifirħu, u ma jilagħbu biss biex jirbħu jew jitilfu xi ħaġa. Miss Langen u jien labna din il-logħba iżda bi ftit li xejn interess. Ħarist lejn dak il-wiċċ sabiħ li kellha u għedtilha. Miss Langen, jien inħobbok. Mr. Adams, qalt li bleħen irqiq u b'daħka ħelwa. Jien ukoll inħobbok. Din kienet serata mill-isbaħ. Miss Langen u jien konna tassew ferħanin. Tħaqna ċajtajna u tkellimna. Kont onest magħha, qedtilha li kont fqir u li m'għandix ċenteżmu f'wieħed fuqi. Spjegajtilha l-bankonota ta' 1,000,000 lira ma kienx tiegħi, hija kienet kurjuża u xtaqet taf iżjed. Qedtilha l-istorja kollha mill-bidu, issa daħket fuq li daħket. Hija ħasbet li l-istorja kienet tassew umoristika. Jien ma fimx għala kienet qed titħaq daqshekk. Jiena spjegajtilha li kelli bżonn ta' ġobb importanti b'salarju għoli biex inħallas id-dejn kollu li kelli. Għażiża Porċa, tkun tista' tiġi miegħi f'dik il-ġurnata li rrid niltaqa' ma' dawk iż-żewġ irġiel? Iva mela, jekk nista' nkun tajnuna. Mela żgur li tista' tkun tajnuna, inti tant inti ħelwa. Meta ż-żewġ irġiel jarawk, inkun nista' insaqsihom għal liema xogħol u salarju li rrid. Bik hemmhekk għażiża Porċa, iż-żewġ ġentlomi ma jirrifjutaw xejn milli nitlobhom. Fit-tmiem tal-festin jien rġajt lura l-lukanda ma' Hastings. Huwa tkellem fuq il-problema tiegħu, każ x'kien qiegħed jgħid. Kont qed naħseb fuq Portia l-ħin kollu. Meta wasalna l-lukanda Hastings qalli: "Ħallini bil-wifqa hawn ħanoqgħod inħares lejn din il-lukanda tal-meravili. Dan palazz min jaf kemm jiswa flus u din l-amara kemm sabiħa. Għandek kull ma trid int, Henry, inti sinjur u jiena fqir." Il-klim tiegħu beżżani. Anki jien kont fqir, lanqas kelli ċenteżmu wieħed. Iżda dejn biss li rrid inħallas. Rrid nirbaħ l-imħatra tas-sinjur. Din kienet l-unika tama li kelli. Hastings ma kienx jaf il-verità. Henry, farka żgħira midħul tiegħek jista' jsalvani. Nħossni disprat. Hastings beka. Aziz Hastings, poġġi bil-qeda hawn u xrob dan il-whisky sħun. Issejdli l-istorja kollha, kull kelma. Trid terġa' tisma' l-istorja kollha mill-ġdid. Imma int qatt mettili l-istorja tiegħek? Da żgur li qedtilek l-istorja.
kif konna mixjin lejn il-lukanda. M'intix tiftakar. Ma smajtx kelma waħda mill-lietli. Henry, jaqgħu ma tiflaħx. Għandek xi problema? Xi xrob fil-festin? Hastings kieku taf. Sibt l-imħabba ta' ħajti. Lif naħseb fuq iżbejħa Porsche minix nagħmel. Għalhekk ma smajt xejn mill-istorja. Hastings għamel fuq is-siġġu ħad li bidejja u daħak. Tassew kuntent għalik, Henry. Kemm jien ferħan. Huwa kompla jidħak. Imma ħanerġa' ngħidlek l-istorja kollha mill-ġdid. Għalhekk poġġa bil-qiegħda u bil-paċenzja kollha reġa' beda jirrakkonta. Biex naqta fil-qasir, is-sidin ta' Gold u Kerry Gold Mine batu lil Lloyd l-Ingilterra biex ibih l-isma tal-minjieri għal $1 miljun. Kull dollaru li kien jakkwista il fuq $1 miljun kien ikun tiegħu. Il-ħolma ta' Hastings kienet li jbieħ isħma iktar minn $1 miljun u jsir sinjur. Kellu biss ċans xahar biex jagħmel dan. Kien għamel minn kollox biex ibieħhom, iżda ħadd ma rid jixtrihom. Imbagħad qabel wifqa' u beda jgħajjad. Henry, int tista' tgħinni, se tgħinni. Għejdli kif. Tini $1 miljun u nbieħlek l-isħma. Bekk inti tkun is-sit il-ġdid tal-minjiera tad-deb. Tirrifjutax. Ma kontx naf se naqbad ngħid. Xtaqt ngħin il-Hastings fil-verità, iżda mbagħad ġitni idea intelligenti. Qatt naħseb għal ftit mumenti. Imbagħad komplejt, ħansalvak jien Lloyd. Mela diġà salvat, kif qatt nista' nirringrazzjak. Ħallini nispiċċa Lloyd. Jien ħansalvak imma mhux b'dak il-mod, għandi triq aħjar. Jien naf kollox fuq dik il-minjera. Naf li għandha valur kbir. Inti se tbieħ l-isħma billi tuża l-isem tiegħi. Tista' tibgħat lil min trid għandi, dan għax f'Londra kulħadd sar jafni. Jien nagħtik garanzija għal minjiera tad-deb f'inqas minn ġimagħtej insedbiħ l-isħma għal $3 miljun billi tuża ismi u naqsmu l-flus li taqla bin-nofs. Lloyd kien tassew ferħan u eċitat u beda jisfen u jidħak madwar il-kamra. Ismek aħseb naqra s-sinjuri ta' Londra se jiġru biex jixtru dawn l-isħma. Fl-aħħar salvat u qatt mu nsik Henry. L-għada fil-ħodu Londra kollha tkellmet dwar l-isma tal-minjiera tad-deb ta' Kalifornja. Jien bqajt fil-lukanda u bdejt ngħid lil kull min jistaqsini. Iva nafu l-Sur Hastings dak huwa tas-sew raġel onest. U nafu wkoll dwar il-minjiera tad-deb għax kont ngħix Kalifornja hija minjiera ta' valur kbir. In-nies kienu issa interessati li jixtru l-isma. Kull filgħaxija jien qattajtu ma' Porsche ġewwa d-dar tal-Ambaxxatur Amerikan. Mettela xejn dwar l-isma u l-minjiera kienet sorpriża. Tkellimna dwar l-imħabba ta' bejnietna u l-futur flimkien. Finalment l-aħħar tax-xahar wasal. Ħafna sinjuri ta' Londra xraw l-isma tal-minjiera. Jien kelli $1 miljun tiegħi fil-Bank ta' Londra u Lloyd kellu wkoll. Kien il-waqt li niltaqgħu maż-żewġ ġentlhom ixjuħ. Iżbiss l-isbaħ weġ li kelli u mort għal Porsche. Qabel ma mort Portland jienu Porsche tkellimna fuq ix-xogħol u s-salarju. Porsche, inta sew sabiħa. Meta ż-żewġ sinjuri jiltaqgħu miegħek huma sejtuni liema xogħol u salarju li rrid. Henry, jekk jogħġbok ftakar li jekk nitolbu żejjed, nispiċċaw ma neħdu xejn. U mbagħad x'jiġri minnha. Tibżax Porsche. Meta wasalna l-istess servjent fetħilna l-bieb, hemmhekk kien hemm iż-żewġ ġentlhom anzjani jieħdu t-tem. Kienu sorpriżi kif raw lil Porsche. Jien introduċejta. Imbagħad qedtilhom, Sinjuri, jiena lest bir-rapport tiegħi. Aħna ninsabu kuntenti u lesti biex nisimgħu. Issa aħna nistgħu niddeċiedu fuq l-imħatra li jien u hija qabel għamilna. Jekk trabbaħ lili tista' tagħżel ma' xogħol trid. Għandek il-bankanota ta' $1 miljun. Hawn hija, Sinjur. Jien irbaħt. Issa s-setejt Abel, qed nara li rnexxielu jgħix. U jien tlift 20,000 lira, ma nistax nemmen. Għandi iżjed ngħidilkom, imma storja twila, ngħidilkom darb'oħra issa inħarsu lejn din. X'inhu ċertifikat għal depositu ta' 200,000 lira. Dawk tiegħek? Iva tiegħi. Lajtom billi għamilt użu mill-bankanota li selliftuni għal xahar. Dan inkredibbli, lanqas titwemmen. Porsche ħarset lejha sorpriża u qalet, Henry,
Dak tassew il-flus tiegħek? Int metlix il-verità? Le, metlikx. Iżda naf li taħfirli. Tkunx daqshekk ċert? Int kdibt li Henry. Aziza Porsche kienet ċajta żgħira, issa ejja ħammorru. Imma żomm. Irrid intik ix-xogħol u s-salarju li għatażal inti. Grazzi mill-qeħt qalbi, ma rrid l-ebda xogħol. Henry, ma ringrazzjajthomx liż-żewġ irġiel bl-aħjar mod. Nista' nagħmilha jien flokok? Għadha żgur li tista' żiża tiegħi. Porsche mxiet lejn iż-żewġ irġiel poġġiet bil-qiegħda fuq wieħed minnhom u tetu bewsa fuq xi ftieħ. Imbagħad iż-żewġ irġiel anzjani nfaqgħu jitqu. Jien bqajt skantat. X'kien qiegħed jiġri? Papa, Henry ma jridx il-ġob li offrejtlu. Inħossni tassew iddispjaċuta. Aziza, ġifieri dan missierek? Iva, dak missieri tar-rispett, raġel għażiż ħafna lija. Issa fimt għalfejn bdejt nitħaq meta li bl-istorja tiegħek? Aziz sinjur, nixtieq irraġa' lura dak li qed. Hemm xogħol li nixtieq jien. Għejdli. Nixtieq xogħol li nkun ir-raġel ta' bintek. Iżda int qatt ma kellek dan ix-xogħol qabel taħseb li tkun tajjeb fih. Jekk jogħġbok provani għal 30 jew 40 sena u jekk. Kollha sew, ħula mela ħula. Tasbu li jien u Porsche konna kuntenti, m'hemm l-ebda kliem fid-dizzjonarju biex jiddeskrivi l-kuntentizza tagħna. Meta n-nies ta' Londra semmu bl-istorja u l-avventuri tal-bankanota, ma tkellmux li fuq dan is-suġġett. Mr. Porsche reġa' lura l-bankanota l-Bank Ingliż u ġibet il-flus. Imbagħad tagħna l-bankanoti kkanċellati bħala rigal tat-tieġ. Poġġejniha f'inkwatru u dendelniha mal-ħajt fid-dar il-ġdida tagħna. U hekk jien dejjem bqajt ngħid, iva, bankanota ta' miljun lira li biha xrajt xi ħaġa waħda biss. L-aktar ħaġa prezzjuża fid-dinja, Porsche.